Bdiet ix-xitwa u magħha wasal iż-żmien tal-irjaħat u l-influwenzi għal xi wħud ikun episodju ta' ftit tisu deni imma għal oħrajn is-sitwazzjoni tkun xi ftit aktar ikkumplikata, speċjalment fost l-anzjani fejn l-immunità tonqos xi ftit. Il-pneumonja pneumokokkali magħrufa aħjar bħala tal-pulmonite hija infezzjoni aktar baxxa fis-sider li toħloq riski sinifikanti għas-saħħa fost l-anzjani. Meta tgħidli pneumonia hija infezzjoni respiratorja li tinżel fil-pulmun, tajjeb, meta dak li jkun jibgħat li daqsxejn sfortunatament katarru għax aħna dak li nanalizzaw, taħt il-mikroskopi jiena se nara żibeġ tondi, aħna ngħidulhom koċċi, tajjeb, minn hemm ġejja pneumokokkaj jew pneumokokkus, pneumo hija arja, il-pulmun, u kokkus għaliex daw iż-żibeġ minnaħa ta' nifs ta' ħaddieħor itik rigal ħadd in-nifs dak li jkun għatas u dan huwa batteri. Dr. Chris Barbara, kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei qal li l-pulmonite mhux trattat jista' jwassal infezzjoni fil-widnejn jew sinusite u f'każi estremi tista' twassal għal meningite jew saħansitra mewt. Għalhekk enfasizza l-bżonn li dak li jkun jitlaqqam, speċjalment jekk vulnerabbli. Qal li t-tilqima tista' tilqa' wkoll fuq dawk il-mart u infezzjonijiet marbutin mal-pulmonite f'dan il-każ madwar 20 infezzjoni oħra. Illum it-tilqima tingħata b'xejn il dawk li għandhom il-fuq minn 65 sena, hija tilqima li hija sejf ħafna, jiġifieri l-affarijiet li tista' tikkawżalek daqsxejn denni l-għada forsi juġi fejn ħadd it-tingiża, eċetera. Tista' tingħata fit-tqala waqt it-tqala wkoll. Dr. Barbara qal li persuna ma jkollix bżonn boosters u tilqima waħda hija biżżejjed għal ukoll jekk ikollok id-deni tkun idea tajba li tevita u tħalli t-tilqima l darb'oħra. Ifakkar li dejjem hemm il-prevenzjoni. L-ewwel ħaġa tallimna ħafna minn żmien il-COVID l-iġene personali li meta dak li jkun qed juża maktur wara jmur jaħsel ideh, juża l-wipes biex ma jikkontaminax l-ambjent tiegħu. Jekk nagħtu ħalqna jekk jkun mhux bidejna imma bil-minkeb. Il-Gvern Malti ħabbar l-akkwista madwar 40,000 doża ta' Prevenar 20 vaċċin li jkumbatti r-riskju tal-pneumonija, pneumokokkali jew pulmonite. Dan il-vaċċin beda jingħata b'xejn mill-21 ta' Ottubru. Dan il-vaċċin jipprevjeni infezzjonijiet li affettwaw is-sistema respiratorja u ġie introdott bħala parti minn inizjattiva tas-saħħa preventiva għal dawk li għandhom 65 sena il fuq.